Flimkien għax jeħtieġ li tonqos id-differenzi fil-pagi bejn in-nisa u l-irġiel. Flimkien għax pajjiżna għandu arja fost l-aktar imniġsa fl-Ewropa. Flimkien għax f'dal pajjiż hawn serbut nies jistennew il-housing, imma minflok il-gvern qed ineffaq lill-poplu Malti 725 miljun euro fis-sena f'korruzzjoni. Għax għataw nazzjonalisti li iva kienu mweġġejn fi żmien gvernijiet nazzjonalista. U l-Partit Nazzjonalista l dawn in-nies bħalmet jagħmel mal-laburisti mweġġejn joħroġilhom li tal-biberija. Għaliex dal-pajjiż hawn laburisti l-hom 25 sena jistennew li l-partit tagħhom jerġa' jkun lura fil-gvern. U bir-raġun ferħu meta l-Labour Party reġa' ġie lura fil-gvern. Imma għaliex huma mhumiex il-pont tal-qalba daw in-nies qegħdin jingħataw il-ġenb. Diskriminazzjonijiet anke ma' laburisti ġenwini. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Frank Psajla kien qed jitkellem waqt dibattitu fuq l-Istazzjon Nazzjonali, xandira tal-Awtorità tax-Xandir li fiha ħadu sehem numru ta' kandidati. Mistoqsi dwar il-kundanni internazzjonali fuq il-gvern fosthom minħabba l-Panama Papers u l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, il-kandidat tal-Partit Soċjalista Malti James Grech qal biss titpoġġi kollox fil-perspettiva. Mbagħad reġa' rrepeta d-diska tal-Ministru tal-Ġustizzja u tal-Prim Ministru fejn qal li l-Gvern talab lill-Kummissjoni Venezja biex tagħmel rapport dwar pajjiżna, meta kulħadd jaf li l-Kummissjoni Venezja kienet diġà qalet li se tkun qed tirrapporta dwar Malta u kien għalhekk li Owen Bonnici imbagħad għamel talba lill-Kummissjoni biex taparsi r-rapport kien talbu l-Gvern. Frank Psajla min-naħa tiegħu irrefera dwar il-bidliet li talbet il-Kummissjoni Venezja mill-Gvern. Fuq naħa l-Gvern qed jgħid tajbin dawn ir-rakkomandazzjonijiet li qegħdin isiru mill-Kummissjoni Venezja, però mbagħad ma jwettaqhomx. Meta jiġi biex ipoġġihom fil-prattika, jaqlibhom rashom l-isfel u saqajhom il fuq. U kien hawn fejn irrisponda wkoll il-kandidat soċjalista. Issa l-Partit Nazzjonalista għandu jaqbel mal-mod ta' kif il-Gvern beħsiebu jimplementa ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja. Żgur li jaqbel, imma mhux jekk il-Partit Laburista ħibqa' jinsisti illi r-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja itihom l-interpretazzjoni kif jixtiequ huma. Frank Psajla tkellem ukoll dwar kif pajjiżna baqa' jkarkar lura f'dawk li huma pagi. Ejja nagħtu kors ukoll tal-istatistika li ħarġet dal-aħħar mill-Eurostat illi tajt illi Malta kellha l-inqas żieda fil-pagi meta mqabbla mal-pajjiżi kollha l-oħra tal-Unjoni Ewropea. L-Avukat Frank Psajla appella lill-elettorat biex jgħaddi l-messaġġ tiegħu permezz tal-vot. Fis-26 ta' Mejju Joseph Muscat ikun għadu fil-Gvern. Imma jekk fis-26 ta' Mejju Joseph Muscat jingħata d-beżviż li ma jistax jibqa' dej b'dan it-ton u bromblu ta' arroganza minn fuq il-poplu, nittamaw li tal-inqas jibdel xi ftit l-atteġġjament tiegħu. Dan kien l-ewwel minn sensiela ta' xandiriet politiċi qabel l-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju.